23 ta' April, San George, Martri, ħal martirju għal ħabta tas-sena 303. Ftit li xejn nafu dwar il-ħajja ta' San George, kull ma nafu b'ċertezza dwar dan il-qaddis martri tant famuż hu li huwa sofra il-martirju fil-bidu tas-seklu 4 f'Diospolis jew Lidda fil-Palestina, aktarx taħt Dioklezzjanu. M'hemmx dubju dwar l-eżistenza tiegħu. Sa mis-seklu 4 kien ġa meqjum f'Diospoli tal-Palestina, fejn ġa kien hemm knisja iddedikata lilu. Il-qima lejh hi verament ġejja mill-qedem. Fuq il-vant tal-Baħar tal-Galilija, skrizzjoni tas-sena 367 diġà tirreferi għalih. Il-Grieki dejjem żammew devozzjoni partikolari bħala patrun tas-soldati lejn San George u sejħulu il-Magolo Martri li tfisser il-kbir Martri. Fil-punent hu kien popolari ħafna bħala il-Kavallier Martri. Nibtu ħafna leġendi dwaru, imma li ma għandhomx valur storiku. Lil San George ħeles lil bint is-Sultan mid-Dragun il-leġenda li bdiet fl-Italja fis-seklu 12. San George hu wieħed mill-14 il-qaddis protetturi awżiljarju u protettur tal-Ingilterra, il-Portugal, il-Ġermanja u tal-ibliet ta' Ġenova u ta' Venezja. U il-patrun ukoll tal-Boy Scouts. Fil-Gżejjer Maltin u meqjum mod speċjali fil-parroċċi ta' San George Ħarqormi u fir-Rabat Għawdex u hu wieħed mill-qaddisin protetturi ta' Għawdex. Dawn li ġejjin huma siltiet mill-omilija fil-festa ta' San George Martri 20 ta' Lulju tas-sena 2014 mill-Isqof Monsinjur Mario Grech. San George bniedem bħalna. Se nitkellem dwar id-djufija għax qudiemna llum għandna lil San George. Ġili jiġri li lil San George tant nolluh fil-għoli li rrenduh xi ħadd li ma jistax jintlaħaq. Bħal kull bniedem ieħor, Georgi kellu piżijiet tqal xi jerfa' fuq spallejh. Żgur ma kinitx għażla ħafifa għalih meta iddeċieda li jqassam ġidu lill-foqra. Anqas kien faċli għalih meta għamel f'moħħu li jmur kontra l-liġi ta' Dioklezzjanu u jqatta' l-editt tiegħu. Kienet qiebsa għal dan it-tribun meta għażel li jitfa' wara spallejh il-karriera militari tiegħu. Ma neskludix li Georgi kien xi ftit delus meta minkejja it-taħbit tiegħu ma kisibx il-libertà reliġjuża għal sħabu l-insara. Georgi ma setax ma jitrejjitx x'kien sema tinqara s-sentenza tal-martirju tiegħu. Tajjeb inżommu quddiem għajnejna li meta ħal martirju Georgi ma kienx jobsor li wara mewtu l-insara kienu se jfakruh u jiċċelebrawh. Għalih il-martirju kien it-tmiem bil-konsegwenza li jintesa wara mewtu. Jien konvint li San George li bħalna ġarrab il-vulnerabilità jifhimna meta llum qed inresqulu il-bnedmin, il-bniedem u lill-komunità nisranija li fil-miżerja tagħhom ikollhom waqtiet ta' skoraġġiment. Imma llum indur fuq San George tagħna, imlibbes b'dik l-armatura tal-qawwa u nitolbu jikkonvinċina li m'għandniex inċedu quddiem il-qtieħ il-qalb, imma msaħħin bl-eżempju tiegħu u bl-interċessjoni tiegħu aħna nitolbu d-don tal-qawwa. Din hija l-bxara tajba li nixtieq inwassal lill-komunità Ġorġjana u lill-Knisja kollha. Għamlu l-qalb, il-vulnerabilità, id-djufija huma parti mill-ħajja, imma stinkaw u tolbu lill-Alla bl-interċessjoni ta' San George biex jagħtina d-don tal-qawwa. Georgi ma kienx ġgant, ma kellux kwalitajiet super umani,
inkella l-Knisja tiżbalja meta tpoġġih bħala kampjun, kien bħalna f'kollox. Hija grazzja minn Alla li Ġorġi tagħna kien dajjef għax huwa seta' jduq il-qawwa ta' Alla. Hija grazzja li aħna fil-ħajja ngħaddu minn waqtiet fejn inħossuna imsabtin mal-art. Ara taqtaw qalbkom. Hija wkoll grazzja għall-Knisja li tidher dgħajfa. Jien jiddispjaċini li fostna għataw min jaħseb li l-Knisja hija qawwija meta hija Knisja trionfanti u potenti. Din mhix il-Knisja ta' Kristu. Jekk bħalissa l-Ewropa għaddejja minn żmien fejn it-tagħlim tal-Knisja qed jaqa' fuq widnejn torox, fejn il-knejjes qed jitbattlu min-nies, fejn f'xi postijiet hija evidenti l-isterilità tal-Knisja, tant li badiex twellet u ġodda, din tista' tkun grazzja. Għax hekk il-Knisja tinżel armatura umana, tneħħi l-qafas materjali li imbena mal-medda ta' snin biex hekk inħallu l-qawwa ta' Alla tidher. Naf li din mhix lezzjoni ħafifa lanqas għan-nies tal-Knisja. Jekk San George għandu storja glorjuża, dan għaliex aċċetta id-djufija tiegħu u bħal Pawlu kien jgħid, jien qawwi meta jien dgħajjef. San George kien imbeżza mill-eżerċitu Ruman li kien qed jippersegwita lill-insara u wkoll kien konxju mill-miżerja tiegħu, imma propju għalhekk Alla seta' jgħidlu biex bil-qawwa li kien hemm fih huwa jmur jaffronta lil-għadu. Kif Alla wennes lil San Pawl, hekk ukoll wennes lil Ġorġi meta qallu li kienet biżżejjed għalih il-grazzja tiegħu li tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. U int, konvint illi inti bniedma dgħajjef, dgħajfa, u li bħal San George jeħtieġlek tfittex l-għajnuna tal-grazzja u l-qawwa ta' Alla biex teleb id-dnub u dak kollu li jista' jfixklek milli ssir qaddis jew qaddisa fuq il-passi tal-qaddis tal-lum. Talba. Mulej, fċieħ San George li qeleb id-dbatijiet tal-martirju biex għadda minn din il-ħajja għal għandek, għamel li aħna wkoll nibqgħu sal-aħħar maqudin miegħek fl-imħabba biex hekk jistoqilna nidħlu miegħek fis-saltna ta' dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.